min kantant fi Shelters għall-aqwa teatri fid-dinja. Jaħdem il-parti prinċipali f-film ta' Hollywood. Ta' 37 sena jirtira. Irtira fl-apice tal-karriera tiegħu. U jiffilmja l-ħajja tiegħu u tal-familja. Għalaw Malta kien Hollywood star, maħna lina kien family star. Oreste Kirkop. L-istorja kollha tiegħu f'biografija. Nhar it-tlieta wara l-aħbajt ta' 8 fuq TVM.